Tifhimdina fil-lokalità, iktar mill-lokalità nemmen fin-nies. U n-nies dak li jagħmlu l-lokalità. Il-minuta tibda issa. Jason Silvio, Sindku ta' Pawla. Jason, x'ħeġġek biex tikkontribwixxi għall-komunità tal-Pawla b'mod daqshekk dirett? Isek titweled bija l-ħaġa, minn xkun dejjem kien jinteressani l-lokal. Issa li Pawla ħatalaq 400 sena minn mindu twafqet, kif ħadd iċċelebraw dan l-anniversarju speċjali? Din is-sena il-rħal tagħna ħajkun qed jalaq l-400 sena. Ħloqna 6 attivitajiet matul is-sena. Ħanibdew l-ewwel waħda fl-24 ta' Jannar, ġifieri dan ix-xahar stess. Ħaniftħu b'qudiesa ta' Radd il-Ħajr fejn ħanistiednu ħafna minn nies li taw kontribut lir-rħal tagħna. Wara flimkien mal-Ingwardja ħanejxu wkoll il-qari tal-Bondu għax eventwalment ir-rħal tagħna huwa marbut mal-Gran Mastri. Ħanibdew mill-Bażilika ta' Kristu Rej u ħankomplu mexxin lejn il-Knisja ta' Santo Waldeska fejn eventwalment hemmhekk ħanagħmlu it-3D mapping show mal-faċċata ta' Knisja ta' Santo Waldeska. Il-ħin ta' dal-attività fl-24 ħajibda fis-6:30 ta' filgħaxija u minn waqt nistieden il kulħadd biex jattendi speċjalment il-Pawlisti.